Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qatt ma jafx deċiżjoni se jieħu dwar il-każin tal-Ħamrun li dwaru reġġa' ġlied kbir fil-Partit Nazzjonalista wara li l-Viċi Kap Elix Perici Kalaxxone qed jinsisti li l-każin jerġa' jinfetaħ mill-istess nies li mħallowx lil kap jidħol fil-festa ta' San Gejtanu u minħabba fek wieħed minn ta' Grech spiċċa jaqla xeba u kellu jiġi operat għal ġrieħi li sofra. Dwar dan ukoll infetaħ każ fil-qorti. Il-ħadd li għadda il-Gazzetta kulħadd żvelat kif reġġa' ġlied kbir fuq il-kwistjoni tal-każin tal-Ħamrun li nalaq fis-sajf li għadda wara l-episodju umiljanti għal kap Bernard Grech. Il-barmen tal-każin Manuel Attard u ferm qrib tal-ex kap Adrian Delija u Mario De Marco fil-fatt kan vażer ta' dan tal-aħħar. Il-fazzjonijiet ta' tnejn komplow bil-pressjonijiet biex il-każin jerġa' jiftaħ mill-istess barmen jew qraba tiegħu. Sigħat wara li ġiet żvelata din l-istorja fuq xandir Bernard Grech ikkonferma li laqqas deċiżjoni fuq każin tal-partit tiegħu stess mhu kapaċi jieħu. Il-Ħamrun għalaqt il-każin għal numru ta' xhur. Fil-mument opportun naraw x'deċiżjoni nieħu il-qudiem. Id-diskussjoni fid-Dar Ċentrali spiċċat iddur fuq dan il-każ u għanfurur kbir fuqu fi żmien meta il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista suppost qed iwieġeb għal budget dawk qrib ir-raġel li ġie ferut biex xebba minn nazzjonalisti stess Noel Mifsud Bonnici qed jgħidu li hu inaċċettabbli li l-każin jerġa' jiftaħ. Jekk xejn qed jgħidu li kemm il-darba il-kap laqqas rispett lejh innifsu m'għandu, almenu għandu jkollu rispett lejn min ġie msawwat minħabba fih biex imbagħad abbandunah fejn kien biex qatt jieħu ritratti u jxejjer lin-nies mill-gallerija tal-każin tal-Banda fuq naħa l-oħra tat-triq.